Nisallim lek Alfred u nsellem ukoll it-telespettaturi ta' kalamita. Kif Malta ħadet il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa madwar 6 xhur ilu, xamret il-kmim u bdiet taħdem bl-għajda. Kienu xhur intensivi li fihom spikkat il-kapaċità tagħna l-Maltin li nidħlu għall-biċċa xogħol u nagħmluha tajjeb. Ir-riżultati ta' din il-ħidma diġà bdew iħallu l-frott mixtieq. Fil-Parlament Ewropew kulħadd fehm dak li kapaċi jagħmel u joffri pajjiżna. Issa wasalna lejn it-tmim. U din l-avventura ta' suċċess qed isiru diversi laqgħat Ewropej biex isir rendikont tal-progress li sar. Bħala Unjoni Ewropea rridu naraw fejn wasalna u fejn rridu naslu. Waħda minn dawn il-laqgħat kienet dwar l-istrateġija tas-suq uniku digitali. Il-ġimgħa li għaddiet ittellet il-Digital Assembly li kienet organizzata minn DG Connect tal-Kommissjoni Ewropea u l-Presidenza Maltija tal-Kunsill. Din is-sena iddaħlu diversi miżuri ġodda għall-abolazzjoni tar-roaming grazzi wkoll għall-impenn u s-serjetà tal-Gvern Malti fil-Presidenza tal-Kunsill Ewropew. Dawn il-miżuri jgħinu liċ-ċittadini u n-negozji billi jagħmluhom il-ħajja aktar faċli. Bekk l-Ewropej kollha jkunu jistgħu wkoll jarfu l-vantaġġi u l-benefiċċji li toffri l-Unjoni Ewropea. Kemm il-darba għadt mingħajr tlaqliq li l-Unjoni Ewropea mhix dejjem kienet u mhux dejjem tkun ripinis. F'xogħli bħala membru tal-Parlament Ewropew dejjem inżomm dan il-punt quddiemi meta nkun qiegħda niddiskuti kwalinku suġġett. Għax ngħidwa kif inhi, jekk iċ-ċittadini ma jkunux qegħdin igawdu mill-sħubija tal-Unjoni Ewropea, x'tort ittihom jekk ikun ikontriha? Għalhekk, minbarra li nkunu qegħdin nagħtu liċ-ċittadini Ewropej dak li huwa tagħhom bidritt, l-istess waqt inkunu qegħdin insaħħu l-Unjoni Ewropea billi jkollha l-appoġġ taċ-ċittadini tagħna. L-iskop tas-suq uniku huwa proprju li jonqot l-interessi kemm tan-negozji kif ukoll taċ-ċittadini u nsiru aktar ħaġa waħda bħala poplu wieħed. Dan ma jfissirx li b'xi mod nitilfu l-identità tagħna bħala Maltin, ma tarawx. L-iskop huwa li l-istati membri tal-Unjoni Ewropea jingħaqdu flimkien u jitneħħew diversi ostakoli u spejjeż żejda li jiffaċċjaw in-negozji u ċ-ċittadini. Pereżempju, meta persuna tiġi biex tixtri xi ħaġa u jkollha bżonn servizz minn xi pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, din ma tgħaddix minn komplikazzjonijiet żejda jew tħallas prezzijiet ogħla. Hemm bżonn isiru regoli komuni biex kull pajjiż Ewropew igawdi minnhom. Jiena kont mistiedna bħala kelliema fid-Digital Assembly fejn spjegajt kif is-suċċess tal-Unjoni Ewropea jitkejjel minn kemm iċ-ċittadini Ewropej huma kuntenti biha. Dan rajnieh fiċ-ċar fil-kwistjoni tal-ispejjeż tar-roaming li semmejt aktar kmieni. It-teħħija tagħhom waslet biex kienu ħafna persuni jifaħru dan il-pass minnaħa tal-Unjoni Ewropea. F'timnija dejjem aktar diġitali, irridu nkunu lesti għaż-żminijiet li ġejjin, fejn it-teknoloġija se tkompli tinfirex u tissaħħaħ f'kull qasam tal-ħajja għal persuni ta' kull età. L-Unjoni Ewropea qiegħda taħdem biex din il-firxa teknoloġika isservi biex ninaqdu aktar bħala poplu wieħed Ewropew u ngawdu minn dan il-progress flimkien. Jiena sħaqt li l-Unjoni Diġitali tista' isservi ta' benefiċċju kbira ċ-ċittadini. Ovvjament irridu naħdmu bil-għaqal u naraw li ma jgawdux il-ftit għal iskapitu tal-ħafna. Irridu kun hemm bilanċ biex fil-waqt li n-negozji u l-kumpaniji nataw aċċess aktar faċli f'suq wieħed Ewropew, iċ-ċittadini jitneħħewlhom il-piżijiet żejda li jiffaċċjaw f'bosta okkażjonijiet u sitwazzjonijiet differenti. Kont infatt kuntent ammens nisma' li l-bosta persuni barranin li attendew għall-laqgħa jifaħru l-isforzi u s-suċċessi ta' Malta kemm fl-organizzazzjoni tal-Assembleja kif ukoll b'mod ġenerali fit-tmexxija tal-Presidenza. Fil-fatt, id-Digital Assembly kienet pass ieħor il quddiem li qiegħda tkompli taqadna bħala poplu Ewropew. U jiena ninsab li s-suq digitali jista' jwassal biex l-Ewropa tavvanza l quddiem aktar u ċ-ċittadini Ewropew inħassu benefiċċji ta' ħidma tagħna flimkien u jaraw titjib sinifikanti f'ħajjithom. Inselmilkom.